Jiena f'waħda mill-laqgħat li kelli mal-Prim Ministru, tajjeb kien hemm uffiċjal tal-PBS preżenti meta l-Prim Ministru qal li m'intix tattakka l-Labor biżżejjed. Kontatta di, però l-immaġġ li kien hemm uffiċjal għoli tal-PBS preżenti għal dik il-laqgħa. Din kienet id-dikjarazzjoni ta' Franco De Bono waqt il-programm 903 fuq One l-erba' li għadda. De Bono jgħid li f'waħda mill-laqgħat li l-Prim Ministru għamel miegħu huwa qallu biex jattakka aktar lill-Partit Laburista. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll uffiċjal għoli tax-Xandir Nazzjonali, il-PBS. One News il-ġimgħa filgħodu staqsa wkoll lil Simon Busuttil fuq dan il-każ. Iżda l-ewwel qal li mhuwiex informat bil-każ. Dwar dak li qal l-Onorevoli Franco De Bono li waqt li kien jgħid flaqa politika mal-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien hemm uffiċjal għoli wkoll min-naħa tal-PBS tax-Xandir Nazzjonali. Sissa għaddew 48 siegħa jekk mhux sejra żball minn dawn id-dikjarazzjonijiet ta' Dr. De Bono la min-naħa tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru ma kien hemm xi tip ta' ċaħda u lanqas min-naħa tal-PBS. Illa ma saritx din it-tip ta' ċaħda illa ma saret l-ebda reazzjoni dwar dan. Assolutament ma nafx bihom, niċċekkjahom u nagħtik kumment jekk xi darba niċċekkjahom. Imbagħad meta mistoqsi meta jista' jinforma ruħu biex jagħti reazzjoni, Busuttil qalilna biex insaqsu lil Franco De Bono. Sliet li ħadd iċċekkja li fuq tal-PBS. Le, tista' tini fuq għaxet li ma kontx informat fuq għandi tal-PBS li kien hemm uffiċjal għoli, tista' tini pereżempju data meta tista' toħroġ reazzjoni fuqha. L-reazzjoni jiena saqsi l-Franco De Bono jekk kien qiegħed. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru mingħajr reazzjoni.